Il-kap nazzjonalista Alex Borg infex f'attakk fuq il-Laburisti u qal li biex tajn lill-Partit Laburista bil-fors tkun qed titħallas. Saħaq li jrid ikollok ir-retainer, jiġifieri ħlas anke jekk mijiet ta' volontiera jaħdmu fil-Partit Laburista. Min-naħa tal-Partit Laburista ħadd ma jagħmel xejn b'xejn. Kulħadd irid jieħu paga jew xi retainer. Il-kap nazzjonalista ddikjara dan f'intervista ma' Karla Zoppardi tal-Malta Today fejn skontu Sabin Kubordin, il-kap eżekuttiv li ħatar għall-partit mhux se titħallas minħabba dejn kbir li għandu l-Partit Nazzjonalista. Alex Borg kompla bid-diskors konfrontattiv u qal li hu kontra Robert Abela u l-Partit Laburista. Però l-avversarju tiegħi huwa Robert Abela u l-Partit Laburista. Fid-daw tal-fatt li Borg rebaħ lil Delija b'44 vot differenza, il-kap nazzjonalista għamel twissija. Tirbaħx b'44 vot u tirbaħx bel-vot, inti l-istatut huwa ċar min iġib 50% u vot ikun kap tal-partit. Tul intervista Alex Borg intefa' jattakka l-Partit Laburista anke meta mistoqsi fuq id-dejn tal-partit tiegħu u saħaq li Gvern Laburista għamel id-dejn għax imbagħad tal-qudiem bosta miżuri fosthom iżidiet fil-pensjonijiet u fiċ-Children's Allowance. Partit Laburista għamel rekord ta' dejn. L-aħħar ċifri juru li pajjiżna għandu fost l-inqas rati ta' dejn fl-Unjoni Ewropea ferm inqas milli kienu taħt l-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista. Apparti minn hekk Borg ħareġ kontra l-għajnuniet bħas sussidji fuq il-prezzijiet tal-enerġija li ta' Gvern Laburista fl-aħħar snin biex jinelbu sfidi globali bl-inqas impatt possibbli fuq il-poplu. Matul din l-intervista, Borg kien mistoqsi fuq il-fatt li 15 wara li sar kap nazzjonalista għadu ma ħabbarx ix-shadow cabinet tiegħu fejn attribwixxa d-dewmien għal fatt li mhux kabinet tal-Ministri. Bdew jgħidulek is-soltu l-Gvern jagħmlu f'jumejn u dan. Iva, l-Gvern ovvjament irid jagħmlu f'jumejn għax inti huwa l-eżekuttiv tal-pajjiż, jekk il-Gvern ma jappuntax il-Ministri f'jumejn, il-pajjiż ħajmxi waħdu. Però aħna bħala oppożizzjoni diġà hemm ix-shadow cabinet magħmul. Rigward il-ħatra ta' tieni viċi kap nazzjonalista, Alex Borg mallura minn kemtu għaliex għalhekk. Jiena ser inkun qed irressaq fil-ġimgħat li ġejjin proposta biex nemendaw l-istatut fl-ogħla organi tal-partit. Fl-aħħar mill-aħħar imbagħad huwa propju il-partit li jiddeċiedi li nirristrutturaw l-istatut biex inkunu nistgħu ndaħlu din il-kariga ta' viċi kap tal-Parlament. Din id-dikjarazzjoni hija ferm differenti minn dik li jagħmel ftit tal-jemilu fejn kien tax jifhem li se jaħtar lil min jidirlu. Rigward il-viċi kap tal-Parlament, fil-ġurnat li ġejjin ser nkun qed nsemmi minnu l-bniedem